Issa nitkellem fuq l-infrastruttura tat-toroq. Matul din is-sena, il-Gvern kompla juri biċ-ċar li huwa kommess li jwettaq il-pjan ambizzjuż tiegħu sabiex it-toroq isiru sew, isiru bħeffa u jibqgħu jinżammu kif jixraq. Dan l-investiment fit-toroq huwa wieħed bla preċedent. Kull min jagħmel użu mit-toroq tagħna seta' jinnota kif twessaw bosta junctions bilan li t-traffiku jkun jista' jiċċirkola aħjar. Lanqas kien laħaq ġie inawgurat il-proġett tal-Kappara li ma nbediex ix-xogħol fuq it-tħejjija għall proġett tal-Marsa Junction. Sur President, fil-budget tas-sena l-oħra kont semmejt ukoll li sejrin nibdew nindirizzaw il-problema tal-konġestjoni tat-traffiku. Semmejt li dan huwa argument importanti li jrid jiġi indirizzat fuq medda ta' snin u billi wieħed jintroduċi diversi inċentivi u bekk bil-mod tinbidel id-dipendenza fuq il-karozza privata. L-inċentivi li daħħalna li qed jinkoraġġixxu l-użu tar-rota u l-muturi u l-użu tat-trasport pubbliku jew kollettiv filwaqt li niskoraġġixxu l-użu tal-karozza privata diġà qed juri sinjali li l-istrateġija qed tirnexxi. Dan il-Gvern sejjer ikompli jaħdem sabiex dawn l-isfidi relatati mat traffiku jkomplu jinelbu u bekk jitnaqqas it-tniġġis tal-arja f'pajjiżna u tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja. Il-pjan ta' 700 miljun euro biex isiru toroq kollha tal-pajjiż inkluż Għawdex fuq 7 snin beda. Fis-sena li ġejja qed nippjanaw li jsir ix-xogħol fuq toroq b'investiment ta' 100 miljun euro. Dan juri biċ-ċar l-importanza li qed joffri dal-Gvern lil dan il-qasam li kien ilu fuq fom kulħadd għal 20 ta' snin. Dawn huma 4 darbiet aktar milli kien jiġi ivvutat qabel. Il-proġetti għaddejjin b'ritmu maġġel filwaqt li x-xogħol qed isir bi standards għoljin. Għalhekk aħna fiduċjużi li t-toroq li huma maħsuba li jsiru matul is-sena d-dieħla jsiru kollha u fi żmien stipulat. Il-Gvern jifhem il-kritika li ġieli ssir dwar il-bżonn tal-iżvilupp bżonjuż tat-toroq jiżżewweġ aħjar mal-protezzjoni ta' żoni ħodor u ż-żamma tas-siġar. Għal dan il-għan l-infrastruttura Malta ser tibda proġett dwar ġonna urbani fejn bi sħubijiet strateġiċi ikunu jistgħu jiġu maħluqa u jinżammu żoni ħodor li jsebħu u jkunu post ta' rikreazzjoni bħala parti minn proġetti li jsiru. Għal dan il-għan ser jiġi allokat €1 miljun għas-sena d-dieħla.